Tentazzjoni oħra illi jsemmi l-Papa Franġisku hija tentazzjoni tal-as egoista. Jitkellem fuq id-diffikultà illum kultant biex issib nies li lesti li jimpenjaw ruħhom. Pereżempju katekisti li jimpenjaw ruħhom mhux biss għal ftit ta' żmien imma lesti li jieħdu impenn għal tul ta' żmien fil-ħidma tal-Knisja. Imma jsemmi wkoll it-tentazzjoni ta' saċerdoti illi kultant tant ikunu u jsemmi dil-kelma ossessjonati bil-ħin personali tagħhom illi mbagħad jibdew jaraw ċerti affarijiet bħala żejda. U allura hu jgħid dan iwassal għal dan l-as illi ma jagħmilx ġid u ma jgħinx f'din il-ħidma tal-Knisja ta' evanġelizzazzjoni. U isemmi wkoll tal-kuntest il-telqa li kultant tiġi fuq l-operaturi pastorali. U jgħid mhijiex it-telqa ta' min pereżempju ħadem ħafna, kellu ħafna xogħol, imbagħad fl-aħħar ta' ġurnata kien għajjien minħabba propju il-ħidma ta' appostolat li għamel, imma ċerta telqa li tiġi minn ħaġa oħra u jsemmi eżempji. Pereżempju, jekk xi ħadd għandu xi għan ta' ħidma u għax ma jiksbux mal-ewwel biex jgħid issa daqshekk ma naħdimx iżjed mela. Jew inkella jgħid in-nuqqas ta' sabar li kultant wieħed jieħu trid ħafna paċenzja fil-ħidma pastorali. Jew inkella li inti tkun attirat minn ċerta vanaglorja tfittex lek innifsek u allura il-mument li l-ħidma ma ġietx b'dal-mod li xtaqt inti allura titlaq. Huma diversi ċirkustanzi li jġibu din it-telqa li allura tneħħi il-ferħ tal-Evanġelju. Il-Papa jgħid iridu noqogħdu attenti minn dan. Illa għaliex meta jidħol dan fina, allura tispiċċa dik l-imħabba lejn il-ħidma tal-Knisja li għandha tkun preżenti propju f'kull qasam li fiha il-Knisja taħdem. Jekk ikun hemm operaturi pastorali b'telqa jew ifittxu il-ħin tagħhom u għażiena, allura il-ħidma tal-Knisja tbati. Imma l-oħra jekk wieħed jaraf din it-tentazzjoni jagħmel ħiltu, jagħmel ħilita, jgħid isma' ma rridx inħalli t-tentazzjoni tirkibni tat-telqa, allura tkompli timpenja ruħek bisħieħ u din twassal tassew biex tieħu gost anke fil-ħidma ta' evanġelizzazzjoni. Il-Papa jgħid ma nħallux min itelfilna il-ferħ tal-evanġelizzazzjoni.